Fl-1950 l-ewwel ta' Novembru, Pjazza San Pietru ppakjata daqs bajda. Il-ferħ tal-insara kien kbir mhux binqas il-Maltin li laqgħu beħġarhom id-dikjarazzjoni tad-Domma tal-Fidi tal-Assunta. Il-Papa Piju XII baqa' magħruf bħala l-Papa tal-Assunta kienu li ddikjara d-Domma tal-Assunta li minn dakinhar il-qudiem daħlet bħala verità ċentrali tal-fidi nisranija. Charles Colero kien fi Pjazza San Pietru, żagħżugħ ta' 15-il sena jistudja ma' Salesiani f'Turin, tqabbad jinżel Ruma biex jassisti lil kardinal Amerikan Francis Spellman fi traduzzjoni tal-funzjoni mit-Taljan għall-Ingliż. Kull darba li jiġi l-Papa nispjegalu x'inhu il-Papa Montini kien il-segretarju tiegħu Ruma x'inhi se kemm intera. Imbagħad waqafta tant kien hemm affarijiet xi tajt. Lemma rajt il-persuna tal-Papa twil jiftaħ idejh. Iġu Kristu ieħor għalija, lakin ħin identifikajt ruħi meta l-programma tiegħu meta l-Madonna ġiet imtella mhux telat, ġiet imtella s-sema. B'kollox f'Malta għawdex 11 il-parroċċa dedikati lill-Assunta, id-devozzjoni Marjana fostna għanderu fondi. F'Ħaddingli waħda mill-parroċċi dedikati lil Santa Marija organizzat wirja bit-tema Marija Assunta, ħajja ħlewwa u ta' Matana. Imtella mill-Kumitat Festa Esterna l-wirja fija fost oħrajn żewġ statwi ta' Santa Marija u tal-Papa Piju XII xogħol l-artist Michael Camilleri Kawki, kif ukoll pubblikazzjonijiet fosthom tal-leħen is-sewwa u ta' ġurnal Taljan li jitkellmu dwar il-ġurnata memorabbli tal-ewwel ta' Novembru 1950. Malta hekk hawn xi ħadd li huwa devot, anki jara fuq is-sur tad-dolur li jkun hawn pellegrinaġġi. Il-Madonna jafu kulħadd, inħobbu għall-Maltin u ngħixu magħha. Kważi l-familji kollha għandhom isem Marjan. Fil-Qrendi parroċċa oħra dedikata lil Santa Marija, is-Soċjetà Mużikali Santa Marija tittella wirja fiswali ta' Palazz Marija Assunta. Qed jieħdu sem madwar 40 esebitur, fosthom maqdiet mużikali u parroċċi li jiċċelebraw il-festa tal-Assunta. Fil-wirja ritratti, abbozzi, pitturi, skultura, ikoni, rakmar, kif ukoll statwi magħmula minn diversi materjali, kollha jikkonċernaw lill-Omna Marija. Diversi parroċċi waqdiet mużikali wkoll qed jiċċelebraw dan l-anniversarju tad-Domma tal-Fidi tal-Assunta b'diversi attivitajiet.